indirizzati lil-Herman jew nkella lil-xef tagħna. Kejn. L-għodwa tajba, Angela. Inna ftit ma naraw kif inti. Ekku, mhux ħażin. Biżi intom. Ekku. Intom dejjem tippromuovu anki il-lob responsabbli. U veru. Għall-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna li l-aħħar darba li kont magħna forsi ma segwewx. Jimporta nispjegaw lit-telespettaturi tagħna x'inhu lob responsabbli. Ekku, nieħu l-okkażjoni biex insellem lit-telespettaturi li qegħdin segwuna. Iva, lob responsabbli hija meta persuna marret tilab u qed tikkonsidra l-attività tal-lob bħala attività rikreazzjonali u ta' divertiment. X'jiġifieri dan kollu? Il-persuna qiegħda tilab u qiegħda żżomm f'moħħha limitu ta' kontroll, linja ta' kontroll. Linja ta' kontroll finanzjarja, ikollha budget biex tilab, jew inkella linja ta' kontroll ta' ħin li ma taqbis ammont ta' ħin f'tali kazino jew f'ħanut tal-lob. Jew inkella tilab online x'illum il-ġurnata bit-teknoloġija vasta li qiegħda magħna persuna tista' tilab ukoll nirrikonoxxu li persuna tista' tilab fil-kumdità ta' darha. Ekku. Issa, jekk persuna timxi ma' dik il-linja tal-kontroll ta' flus, ħansemmu flus, u timxi mal-budget li għandha fil-but u qed tieħu pjaċir ma' sħaba ma fiha xejn ħażin assolutament. Meta dik il-persuna tibda bil-mod by time taqbes dik il-linja tal-kontroll, jekk per eżempju din il-ġimgħa jien għandi budget ta' 50 euro, mort ħadd pjaċir u labtom il-ġimgħa ta' wara tliftom u bdejt naqbes dik il-linja tal-kontroll ta' flus. Hemmhekk bil-mod jista' jagħti il-każ, għax ma nistgħux niġġeneralizzaw, imma jista' jagħti il-każ li il-persuna tkun qed timxi bil-mod lejn il-problema tal-lob problematiku, lob kompulsiv, li il-persuna tkun qed taqa' bil-mod għall-impuls tal-lob. Sfortunatament insibu nisimgħu bistejjer, insibu każijiet fejn persuna saħansitfa taqa' għal problema tal-lob patoloġiku. Lob patoloġiku meta il-persuna tiġi kontrollata mill-impuls għall-lob. Ħalli staqsi xi ħaġa u jekk hemm xi telespettaturi tagħna li jixtiequ jagħmlu kuntatt magħna ċemplulna 2788870 illa li mbagħad issib oħrajn illi jilabulek online imma ma jkunux qed jonfqu flus biex sempliċiment jgħaddu l-ħin imma kultant sfida toħodlok il-lob jirkbek ukoll. Dak jaqa' fl-istess faxxa? Ekku, hawnhekk ngħaddi għal mistoqsija oħra, mistoqsija importanti. X'jiġifieri gambling u x'jiġifieri gaming? X'inhi d-differenza? Mela, gambling bil-Malti aħna nsejħulu lob tal-azzart. Meta qed tilab u involut fin-nofs hemm riskju. Riskju li flus finanzjarju. Flusek, riskju li tiġik tajba, jew inkella hemm riskju li tista' tiġik ħażina. Hemm ir-riskju involut fin-nofs. Kif qed tajjeb inti imbagħad hemm il-gaming. Gaming huwa lob, nirrikonoxxuh bħala lob ukoll, imma ma jkun hemmx involut dak ir-riskju. Illum il-ġurnata nerġa' nirrepeti kulħadd huwa bit-tablet jilgħab fil-kumdità ta' daru. Nixtieq insostni li persuna tista' tkun problematic gambler u iva tista' tkun ukoll problematic gamer għax mhux il-flus biss imma anke l-ħin. Jekk persuna u dan jgħod mit-tfal tagħna għall-adulti u l-anzjani. Ara kemm irridu noqogħdu attenti jiena llum il-ħin kollu ntenni kejn qed nagħmlu l-crafts kemm hu sabiħ il-tfal ikollhom il-vaganzi u ikollna daqsxejn quality time mat-tfal tagħna. Illum faċli intuhom tablet u joqogħdu kwieti, però nkunu qed intuhom jew inħarbtulhom anki ħafna minn ħajjithom għall-futur. Hemm il-lob fit-tfal tagħna irridu nikkonsidraw li għandu l-pożittiv ukoll. Jiġifieri huwa tajjeb li t-tfal tagħna jilagħbu. Hemm limit. Timxi dejjem mal-linja tal-kontroll hawnhekk fejn il-ġenituri għandhom iżommu daqsxejn għajnejhom miftuħin li meta t-tfal tagħna jilagħbu jimxu mal-kontroll ta' ħin. Għaliex normalment jiġri jekk it-tfal tagħna ma jimxux mal-kontroll ta' ħin, il-lob jibda jsir priorità fuq affarijiet oħra bħall-istudju,
il-ħajja soċjali, it-tfal tagħna importanti li jissoċjalizzaw hemm barra u nżommu daqsxejn għajnejna miftuħin mhux għat-tfal biss ta' dan jgħod imma għall-adulti u l-anzjani tagħna wkoll għaliex ikonna każijiet ukoll fejn anzjani ikunu waħedhom id-dar jibdew bil-mod il-mod u saħansitfa jibdew jinfqu l-pensjoni kollha pereżempju. Iva. X'inhu ma l-problemi li jġibu magħhom dawn il-vizzi tal-lob? Orrajt qed insemmu finanzjarjament, però naħseb iġibu ħafna iżjed problemi oħra magħhom. Iva, il-problemi sfortunatament huma varji. Problemi soċjali, problemi familjari li inti tibda tagħti importanza lill-lob tonfoq il-paga tiegħek fix-xahar fil-lob flok tonfoqha fl-affarijiet essenzjali għal uliedek, il-ħajja soċjali tiegħek fuq ix-xogħol, inti ma kull ċans li jkollok fuq ix-xogħol titlef il-konċentrament tiegħek għaliex moħħok fil-lob, fil-break tilab kif tirċievi l-paga tonfoqha fil-lob. Iva, dawn il-każi jeżistu. Dawn il-mod kif qed titkellem inti allura jiġu qishom brainwashed fil-lob. Il-lob jiġi l-unika priorità, l-unika attività li tagħtihom pjaċir f'ħajjithom. Barra mill-problemi soċjali, problemi psikoloġiċi, problemi ta' depressjoni. Persuna tibda taqa' fid-dwejjaq li tibda tirrikonoxxi li kuxjenza tibda tniggiża. Imma ma tibdix tgħid isma' jien għandi problema, hawnhekk jiena nħobb insemmi żewġ passi importanti. Mela għandek l-ewwel pass li tirrikonoxxi intrinsikament li inti għandek problema. L-ikbar pass, l-aktar pass diffiċli, l-aktar pass importanti. Imbagħad tirrikonoxxi li inti għandek bżonn għajnuna. Issa hawnhekk nixtieq insemmi li l-għajnuna edem. Iva, u se nitkellmu propju dwar dan. Jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ anki jibqgħu anonimi jagħmlu kuntatt magħna 27-88-8870. Nieħdu gost nisimgħu minn għandkom illa għaliex kultant sfortunatament aħna tal-madwar nindunaw imma l-persuna li tkun għaddejja anki minn dan il-vizzju tgħidlek u lejna mhux biex qiegħda nagħmel jew nilgħab mhux il-persuna tkun għaddejja mill-vizzju biss ikollha bżonn għajnuna, imma speċjalment il-persuni tal-madwar. Xi ħaġa oħra li xtaqt nistaqsi, pereżempju l-bieraħ kien hemm il-logħba bejn Malta u Spanja. U min jaf kemm jintlabu flus ukoll. Dawk jaqgħu fl-istess kategorija. Hija gaming, jintlabu l-flus li hija gambling għandek riskju fin-nofs. Meta persuna ma timxix mal-linja tal-kontroll, hemmhekk jibdew il-problemi. Tiġ nieħdu telefonata. Mela, bil-qalb kollha. Il-jum it-tajjeb minn għandna fuq il-linja jista' jibqa' anonimu u jitkellem ma' kejn il-jum it-tajjeb. Mela, ħelu, nsellimlek. Lilek ukoll. Insalmulek. Mela, fortunatament jien għandhem il-problema tal-gaming ukoll. Ma kemm waqaf mill-gaming ir-raġel xorta tella konsistenziali ta' dejn, tella 15,000 dejn. Sawa. U kien jilab fuq il-kompjuter ma kienx joħroġ minn dan, minn dak li għamil si attwal kien joqgħod bil-lej, kien jibqa' l-iktar bil-lej, joqgħod bil-laptop fuq u għad jinduna li ħar il-lej, tant ħakmitu li anki mix-xogħol kien qed ngħid il-problemi. Sawa. Fortunatament battajna aħna u tfal. Sawa. Il-ġurnata waqfu għaddejjin b'ċertu laqat li aħna speċi qed nirrikorru għalihom u sibnihom tajnuna. Tajjeb wis. Noqogħdu attenti anke it-tfal u qed naraw x'ikunu qed jilagħbu fuq computers u affarijiet li jiena ma kontx naf biha l-ħaġa mill-ewwel wara li qal li issuspettajt xi ħaġa ma kontx naf li tella dak l-ammont ta' dejn li jiena aħna kellna nħallsu. Ekku. U speċi batejna u qed nimbagħtu konsegwenzi tagħhom aħna. Ekku, hija problema reali kif diġa semmejt li tirrikonoxxi li inti għandek problema huwa hija l-aktar pass importanti u diffiċli. Nieħu pjaċir li l-persuna involuta qiegħda ssib l-għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk barra il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli aħna naħdmu id fit mal-Caritas, mal-Gamblers Anonymous ukoll jintaqgħu darba fil-ġimgħa group meetings.
u nitkellmu wkoll mal-FSWS u s-setqa. Taqtawx qalbkom, Sinjura, komplu fitxu lajnuna qiegħda hemm, ikolkom bżonn ċemplu fuq il-helpline tagħna. Iva, wieħed 777 tiddejqu xejn, din hija pjaga soċjali, hija karba siekta, imma għamlu kuraġġ għax lajnuna qiegħda hemmhekk. Ekku, u jiena nemmen ukoll li mhux lajnuna biss hija nofs il-fejqan, li jaċċetta li jkollu bżonn lajnuna, hemmhekk diġà beda ġej lura għal ħajja normali tiegħu. Ekku. Sinjura, grazzi anki tal-esperjenza għax nemmen li din it-telefonata tista' tagħmel ħafna ġid lil nies oħra li qed ibatu fiskiet u ma jafux ħajaqbdu jagħmlu jew kif se jagħmlu biex naturalment iġibu konxu lil din il-persuna li hija liha id-dinja tagħha tkun u forsi anki tablet il-computer. Grazzi Sinjura. Grazzi ħafna. Ikolkom ħafna minnhom dawn is-sitwazzjonijiet kejn? Stejjer ikollna Iva, ma rridux nallarmaw lin-nies, ġifieri skont l-aħħar statistika mill-Awtorità Maltija għall-logħob, 1% sa 2% mill-popolazzjoni li jilabu bi flus, 53%, jirrapportaw il-vizzju tal-logħob. Ġifieri għandek bejn 1800 u 3900 persuna. Ma nallarmaw lil ħadd huma numri mal-medja Ewropea, imma importanti li n-nies hemm barra jifmu din ir-realtà kif aħna nifmu li il-gaming qed wassal għal profitti kbar fl-ekonomija Maltija fih il-pożittiv, wara kull numru hemm storja. Ġifieri rridu nirrikonoxxu wkoll dawn l-istejjer din il-karba soċjali, nerġa' nirrepeti tiddejqu xejn, lajnuna qiegħda hemmhekk, ċemplu fuq il-helpline tagħna tistgħu iżommu l-anonimità kollha 1777 jekk saħansitra tħossukom mintomx komdi li ċemplu tistgħu wkoll tikkuntattjawna via iċ-chatline fuq www.rgf.org.mt. Lajnuna qiegħda hemm għandna staff imħarreġ sena sħiħa mis-7 ta' Jannar li għadda bdejna 24 siegħa kuljum, jiġri jekk persuna tħossa li tiċċempel fil-għaxija, tħossa komda li tċempel fil-għaxija tista' u aħna lesti li nipprovdu lajnuna kollha. Il-pass li jmiss anki rigward il-fondazzjoni? Ħana bħala fondazzjoni bdejna naħdmu ftit fuq il-proġett Take Action Against Problem Gambling. Dan huwa proġett ta' €1,000,000 mill-Fond Soċjali Ewropew. Prattikament fuq aħna ħankunu qegħdin nimxu fuq taħriġ u stħarriġ vis-à-vis il-problema tal-logħob. Biex inkomplu nkunu ta' għarfien għan-nies hemm barra vis-à-vis il-vizzju tal-logħob u lajnuna li lesti bħala fondazzjoni nipprovdu lil dawn in-nies. Nirringrazzjak Kejn, grazzi ħafna għaliex inti isek il-kuxjenza anki għal ħafna telespettaturi tagħna, jalla jkollna ċans nerġgħu niltaqgħu fuq is-sufan biex inkomplu niddiskutu anki dan is-suġġett. Ftit tarif pubbliċitarju wara Mr. Franklin Kawki qiegħed magħna, lura ħankunu nistgħu nitkellmu anki dwar